Il-Gvern huwa kommess li jkattar ix-xogħol u l-investiment f'Għawdex, dan qalu l-Ministru għal Għawdex Anton Refolo meta tkellem dwar il-wiegħda tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista li jinbeda s-servizz ta' fast ferry għall-istudenti u l-ħaddiema. Dawt minn xhur nista' ngħid li għaddew il-ħin kollu naħdmu fuq il-kwistjoni tal-aċċessibilità minn naħa waħda, il-kwistjoni tax-xogħol u kif inġibu x-xogħol ġa Għawdex għall-Lawċin. Qegħdin naħdmu fuq il-fast ferry illi naraw kif tista' tidħol u importanti għal-Gżira Awċija li tidħol. Il-Gvern qed jaħdem biex itejjeb l-aċċessibilità tal-fuq minn 3000 ħaddiem u student li ta' kuljum jagħmlu traġiet bejn Malta u Għawdex. Diversi entitajiet bħall Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Awċija, il-Gozo Business Bureau u l-Grupp Universitarji Awċin faħru l-inizjattivi li qed jieħu l-Ministeru għal Għawdex biex tkun faċilitata l-aċċessibilità lejn il-Gżira Awċija. Il-Ministeru għal Għawdex qiegħed jistudja wkoll il-possibilitajiet kollha li jeżistu biex tintuża l-airstrip ta' heliport b'mod vijabbli. Dan wara li l-Gvern preċedenti baqa' m'għamel xejn dwarha. Wara s-suċċess tal-Free Weekend f'Novembru li għadda l-Gżira ta' Għawdex rat żieda fit-turisti b'6% fejn it-turist Malti żdied b'3.1%. Il-Ministeru għal Għawdex biħsibu jorganizza inizjattiva oħra propju fil-festa ta' San Valentinu fl-14 ta' Frar. Importanti li nattiraw it-turist mod speċjali t-turist Malti ġol Gżira Awċija. Qegħdin naħsbu fuq inizjattiva oħra illi qegħdin naqduha mal-ġurnata St. Valentine's Day illi hija fl-14 ta' Frar li hemmhekk nagħmlu weekend speċjali sabiex il-maħbubin jiġu ġol Gżira Awċija. Barra minn hekk il-Ministru għal Għawdex għamel enfasi fuq ix-xogħol li qed isir f'Għawdex fil-qasam sportiv. Wara l-investiment ta' €9 miljun mogħti lil Gozo Football Association se jinbeda xogħol ta' manutenzjoni fil-korsa ta' żwiemel ta' Xħajma. Għandna f'moħħna illi it-trakka ta' żwiemel ta' Xħajma niżviluppaw u nirranġaw, din hekk tmur hemmhekk tara in a state of neglect. Qegħdin nattiraw bħala niċċa illi nattiraw ċertu turist sportiv illi hu dilettant ta' żwiemel. Semma wkoll ix-xogħol tal-pixxina f'Għawdex li baqa' ma sar xejn mill-amministrazzjoni preċedenti. Però rridu nimxu bis-serjetà. Għax jiena meta tħalt hemm u rajt il-fajl dwar il-pixxina ma sib xejn, sib sempliċement applikazzjoni mal-MEPA li qaqqas kien hemm fondi biex tintiġi attwata. Sempliċement l-applikazzjoni tħallset mill-fondi tal-Għawdex. Il-Ministru Refolo tenna li l-manutenzjoni ta' din il-pixxina tiswa daqs l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u għalhekk inbeda proċess biex isir applikazzjoni għal fondi mill-Unjoni Ewropea biex din il-pixxina eventwalment titħaddem permezz ta' enerġija alternattiva.